Ftit biss wara li l-medja indipendenti l-ħadd irrapportat kif laqa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li kellha tiddiskuti l-pjan ta' ħidma għal din is-sena spiċċat f'waħda mqanqla li kompli tikxef il-qasma fonda li qed tifni lill-Partit Nazzjonalista. Il-kap Bernard Grech saħaq ma' Times of Malta li l-Grupp Parlamentari kollu jinsab maqut warah. Il-Malta Today rapportat li f'dik il-laqa numru ta' deputati poġġew pressjoni fuq Bernard Grech u sfidaw apparentament fuq dik li sejħula it-tmexxija dgħajfa tiegħu. Li dan fil-fatt seħ ikkonfermaw lil One News ukoll is-sorsi tiegħu stess fid-Dar Ċentrali. Jidher li fost l-aktar voċiferi fil-konfront ta' Grech kienu Darren Karabot u Joe Giglio. Din il-laqa saret ftit tal-jiem wara li Bernard Grech ħatar shadow cabinet ġdid fejn kellu jagħmel dak li qatlu l-fazzjoni ta' Beppe Fenekadami. Waqt il-laqa tal-Grupp Parlamentari tar ixrar ukoll dwar id-dikjerazzjoni li għamlet ftit jimilu id-deputata Claudette Buttigieg li kienet waħda mill-klikka tal-Blue Heroes li fl-2020 tajru lil Adrian Delija minn kap biex minfloku laħaq Bernard Grech. Waqt intervista fuq ir-radju tal-Knisja, Buttigieg stqarret mod skiet li ma jiddispjaċiha xejn minn dak li għamlet. Il-Malta Today rapportat li waqt il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari reġa' ntefal melħ fuq il-ferita u Adrian Delija li ovvjament kien urtat tkellem dwar dan l-aħħar żvilupp. Fil-frattemp, meta mistoqsi minn One News ar-reazzjoni tiegħu dwar dak li qalet Buttigieg, Delija wieġeb b'mod ċari li kummenti għandu iżda se jgħidhom fil-mument opportun. Claudette Buttigieg qalet li ma dispjaċiex għalli għamlet lilek fil-waqt intervista, il-kummenti tiegħek dwar dan? Mhux għalissa. Nikkummenta fil-ħin opportun. M'għandekx kummenti ma nasibx li Mhux m'għandix, mhux għalissa. Il-qasma fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista reġgħet ħarġet ċara fir-reazzjonijiet ta' diversi membri parlamentari nazzjonalisti li ma rridux jidħlu fil-kwistjoni jew li saħansitra minn kliemhom ħareġ ċari li ma jħossuhomx fuq l-istess naħa ta' dawk ma dawk li qataw saqajn iż-żiemel tagħhom ma rikonoxxewx il-vot ta' tesserati li kienu tellaw lil Delija bħala kap. Ewlenin fost dawn kien hemm id-deputat Alex Borch. Jien nista' nitkellem fuq innifsi, ħadd ieħor iwieġeb huwa l-email tiegħu. Quddiem dan kollu bosta fil-Partit Nazzjonalista baqgħu mistaġba jaqraw li Bernard Grech qal lit-Times li fil-Grupp Parlamentari hemm serenità u kooperazzjoni qawwija u li l-Grupp Parlamentari huwa maqut warah.